Pajjiżna għandu għaqda ambjentali ġdida bl-isem ta' Futur Ambjent Wieħed li għandha lan li titkellem fuq kwistjonijiet ambjentali lokali. Imwaqfa minn Claire Bonello, persuna li ilha snin titkellem dwar l-ambjent f'Malta, din l-NGO għandha lan li toffri għajnuna professjonali, legali u teknika lil laqdiet ambjentali oħra kif ukoll l-individwi f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent u l-ippjanar. F'kummenti lil Malta Independent, Bonello rrimarkat li llum il-ġurnata min jixtieq joġġezzjona għal xi żvilupp qed ikun affaċċjat minn rapporti tekniċi ħafna u dokumenti voluminużi. Bonello tkellmet ukoll dwar l-awtorità tal-ippjanar li kritikata għaliex għandha wisq poter għal kuntrarju tal-awtorità tal-ambjent u r-riżorsi. Tiddikjara li d-drittijiet tal-persuni li għandhom l-ambjent tal-qalbhom mhux qed ikunu protetti tant li fost l-oħrajn il-kwalità tal-arja f'pajjiżna saret kwistjoni ewlenija li qed tħalli impatt fuq il-poplu Malti wawċi. Dan apparti l-urbanizzazzjoni ta' Malta kif ukoll it-tnaqqis drastiku f'żoni ambjentali li għad fadallu pajjiżna.